Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ma rridx il-ftehim li jagħmel il-Gvern ma' Manchester United għax hawn min ma jżommx magħhom. Fuq programm fuq Net Television il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-ftehim bħal dan ma kienx jagħmlu u tgħidx kemm ftaħar bi ftehim li Gvern Nazzjonalista kien għamel ma' Sheffield United. M'intix titħoff polemika li tħobb il-Manchester jew jittoboda minn Manchester għax ovvjament hemm il-faction ieħor li ma jmurx fej il-Manchester qed jirriklama. Ditti kbar bħal Adidas, Chevrolet u Aeroflot huma assoċjati mal-klabb ta' Manchester United, hekk kif l-akbar ditti fil-qasam kummerċjali jinvestu l-miljuni biex ikunu assoċjati ma' dawn it-tip ta' klabbs. Dan hekk kif l-investimenti rendi bil-kbir bil-partitarji tal-Manchester United f'dan il-każ huma mifruxa madwar id-dinja. Fil-fatt il-Gvern għażel il-Manchester United biex ikun qiegħed jidħol fis-swieq imbeda bħall-Asja u l-Istati Uniti fost l-oħrajn. Persuni mitħla tas-settur turistiku diġà bdew jikkummentaw kif f'każ hekk il-kunsiderazzjoni għandha tkun purament kummerċjali u mhux is-simpatija ta' min qiegħed jieħu id-deċiżjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.